Mary Ann Borg ta' 29 sena mir-Rabat weħlet sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li kienet qed iddur id-djar tal-anzjani tħabtilhom bib-bieb u titlobhom il-flus. Il-mara ppreżentat ruħha bħala waħda li qed tiġbor flus għal tifel li qed ibati bil-marda tal-kanċer. Il-mara ammettiet li bejn 30 ta' Mejju u l-14 ta' Ġunju serqet numru ta' anzjani minħal qormi mir-Rabat, mill-Marsa u mill-Imsida. Għalkemm il-Maġistrat Carol Peralta ta' sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin, Borg xorta se tinżamm taħt arrest minħabba li kisret il-kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża oħra. Il-Port Ħieles flimkien ma' wieħed mill-operaturi tiegħu ġew ordnati jħallsu l fuq minn 35,000 euro lil ħaddiem li kien vittma ta' inċident fl-2010. George Zammit kien qal lill-qorti li waqt li kien għaddej b'xogħlu l-operatur Raymond Felice kien qed iħaddem krejn. Parti mill-krejn li tintuża s-sigurtà ma żammitx bil-konsegwenza li kkawżat 2% diżabilità permanenti fuq Zammit. Il-qorti sabet li l-Port Ħieles u l-operatur Felice huma responsabbli għal ħsarat u għal ġrieħi li kkawża George Zammit. Għaldaqstant il-Port Ħieles u l-operatur se jħallsu total ta' 35,833 euro. U nhar l-erba' tingħata s-sentenza fil-konfront ta' Pasqualino Cefaj li nstabħati li kkaġuna feriti gravi lil Joseph Portelli fawla fil-qorti ta' Għawdex sentejn ilu. It-tnejn xed il-psikjatra Anton Grek li qal li kien ra lil Cefaj meta kien għaddej minn depressjoni kemm qabel u anke wara l-każ. Mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Lara Lanfranco qalet li l-persuna ma tkunx ġustifikata jekk twettaq reat waqt li tkun suppost qed tieħu mediċina u ma toħodix. Hija qalet li din ma kinitx l-ewwel darba li Cefaj kien ħepp għal Portelli kif kellu każ simili fl-2002. Żidet tgħid li Cefaj għandu kondotta kulurita u talbet għal pena massima.